Minkejja li f'din il-leġislatura ma wettaqx il-weda ta' 7,000 impjieg ġdid fi Smart City u 800 impjieg ġdid fil-White Rocks, il-Prim Ministru qed ikompli jwiegħed 25,000 impjieg ġdid fil-5 snin li ġejjin. F'attività taħt it-tinda f'Santa Lucia, Lorenz Gonze qal li b'din il-weda pajjiżna jkollu persentaġġ ta' kważi 100% taż-żgħażagħ jaħdmu. Il-Prim Ministru m'għamilx referenza għall-aħħar Labour Force Survey li juri li f'Malta bħalissa hawn 4,600 żagħżugħ u żagħżugħa iffittxu impjieg. Lorenz Gonze qal lill-partitarji preżenti li l-unika mod kif jistgħu jserħu rashom huwa billi pajjiżna jibqa' miexi fl-istess direzzjoni li qabad. Il-mod kif nistgħu nserħu rasna hija billi ma nbidlux id-direzzjoni. Jiġifieri li l-pajjiżna nieqgħu nżommuh ikkonċentrat fuq il-miri ewlenin. Fi kliem Lorenz Gonzi, il-formula tal-gvern tiegħu hija waħda tajba. Il-formula u d-direzzjoni tal-gvern Malti qiegħda taħdem. Ir-riżultati ġibnihom, tirriskjawx. Wara li qal li fil-5 snin li ġejjin se jagħmel l-istess li jagħmel fil-5 snin li għaddew, skont il-Prim Ministru, il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista mhux qiegħed iwieqed l-ilma jisfen. L-ilma ma jisfinx. L-ilma mhux vera ma jisfinx.